Il-ftehim dwar il-Greċja jista' jkun ta' dannu għat-timbru tal-ewro għal tul ta' żmien. Għal dan il-kap tad-delegazzjoni Laburista Maltija fil-Parlament Ewropew Alfred Sant meta kien qed jirreaġixxi għal ftehim maqbul it-tnejn. Żied li bil-ftehim mal-Greċja l-mexxejja tal-pajjiżi taż-żona euro irnexxielhom iżommu għaqda bejniethom anke jekk b'mod superfiċjali. Fi kliem Sant dan għamluh biex iżommu ħajja d-dogma li sħubija fl-Ewropa hija riversibbli u fl-istess ħin jieħdu dak li hu tagħhom akkosta kollox. Sant ma eskludix li aktar problemi jimbtu fil-futur qrib. Fakkar ukoll kif il-Greċja l-ftehim se jqajjem terremot politiku. Il-mod umiljanti li bih il-Greċja ċediet parti sostanzjali mis-sovranità tagħha lill-imsieħba tagħha fi żminijiet oħra aktarx li dan kien iqajjem kolb ta' stat militari, qal Alfred Sant. Fuq kollox żied jesprimi twemmin tiegħu li l-Greċja tkun imġela twettaq inizjattivi radikali malajr wisq.